il-familji u n-negozji Maltin u Awċin iridu bidla. Din il-bidla ma jistax joffrijilhom dan il-gvern li hu marbut mas-sistema tiegħu. Għaliex min ħoloq il-problemi jew baqa' ċass waqt li qed jarhom jinħolqu m'għandux l-idejat u l-kapaċità li jsolvihom. Il-bidla tista' biss tiġi jekk jinbidel dan il-gvern. Hemm bżonn enerġija ġdida u ħeġġa ta' tim magħquut li jista' jagħti bidla fid-direzzjoni. Biex ikonna soċjetà ġusta rridu tkabbir ekonomiku li permezz tiegħu nassiguraw li jkollna l-aqwa servizzi tas-saħħa u edukazzjoni b'xejn u xogħol li jixraqleb kundizzjonijiet aħjar. Hemm bżonn ta' kompetenza biex l-ekonomija titmexxa ħafna aħjar milli tmexxiet dawn l-aħħar 5 snin. Hemm bżonn ċertezza u stabilità. Għalhekk iddeċidejna b'responsabilità li se nżommu l-qafas sa dan il-budget. Ovvjament iridu nassiguraw id-dħul tal-gvern u ma nistgħux. Nagħtu lok li jkun hemm spekulazzjonijiet fuq komoditajiet minħabba inċertezza li tista' tinħoloq. Għalhekk meta ngħidu l-qafas qed infissru wkoll il-miżuri li bihom il-gvern idaħħal il-flus. Aħna li nagħmlu min-naħa tagħna nserħu moħħ il-ħaddiema, nserħu moħħ il-pensjonanti, nserħu moħħ l-istudenti. Li jekk dan il-Prim Ministru jipprova jilapplaj xi tagħhom gvern ġdid immexxi minni jagħti ż-żieda l-għoli tal-ħajja u l-benefiċċji għall-pensjonijiet minnu fih u blura mill-ewwel ta' Jannar tal-2013. Għalina mhux aċċettabbli li mqar persuna waħda li taqla l-minimum wage tħallas l-income tax fuq il-paga u l-benefiċċji li jmorru magħha. Il-viżjoni tagħna hija li l dawn il-persuni nżidulhom il-ħiliet u ntelbulhom il-kwalità tal-ħajja tagħhom permezz ta' xogħol aħjar u li jħallas aktar fejn imbagħad jibdew jikkontribwixxu. Ma nistgħu qatt naqblu li nibdew nintaxxawhom kif qed jagħmel il-Prim Ministru. Għalhekk, gvern ġdid immexxi minni jekk jingħata l-fiduċja se jaġixxi immedjatament biex ħaddiema li jaqraw biss il-minimum wage flimkien mal-benefiċċji relatati ma jħallsux l-income tax. Se nagħmlu dan permezz ta' proviżjoni adegwata. Bekk inżommu mal-prinċipju li ma nieħdu xejn lil min ingħatalu fil-waqt li nibdew nieħdu ħsieb min intesa minn dan il-gvern. Din hija prova ħajja li gvern ġdid se jimxi ġustizzja soċjali. Gvern ġdid immexxi minni se jkun qed jaħdem mill-ewwel ġurnata day one fuq il-pjan biex irraħsu il-kontijiet mod realistiku u sostenibli. Il-kontijiet jistgħu jorħsu u se rraħsuhom. Konxju, Sur President, li jekk nagħtaw il-fiduċja din se tkun waħda mit-testijiet ewlenin tagħna quddiem il-poplu. Qed inwiegħda għaliex naf li nistgħu iwettquha. Naf li se wettquha u naf li hemm bżonn illi iwettquha. Hemm bżonn bidla fid-direzzjoni f'pajjiżna. Il-bidla ma tistax tkun biss fluċuħ fejn imbagħad tibqgħu l-istess idejat tal-istess nies li jikkmandaw minn wara. Hemm bżonn bidla ta' sistema, bidla ta' ħsieb. Huwa biss dan il-moviment tal-progressivi u l-moderati li jista' jġib il-bidla fid-direzzjoni. Mhux naqilbu kollox għalaħt fuq, iżda nżommu tajjeb il-li sar u nbidlu l-affarijiet li m'għadhomx jaħdmu. Wara 25 sena wasal iż-żmien għal bidla fid-direzzjoni fejn tista' ma taqbilx magħna iżda tista' taħdem magħna. Qatt daqs illum ma qbil fost kulħadd li hemm bżonn bidla fid-direzzjoni li tasal permezz ta' roadmap realistika u sostenibbli. Roadmap li twassal għal tkabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd fejn nassiguraw aqal bi flusek. Poplu bil-aqal jixraqlu gvern bil-aqal. Lan tagħna huwa li nassiguraw livell ta' għajxi nola biex il-familja timxi l quddiem. Li n-negozji ngħidulhom ħanħallukom taħdmu b'miżuri konkreti bħal irraħsu il-kontijiet tad-dawl. Se naħdmu biex aktar żgħażagħ jkomplu jistudjaw b'suċċess biex bekk kulħadd ikollu xogħol li jixraqlu biex jgħix aħjar biex ikollok aktar flus b'utek. Dmirna se jkun li naraw li konna sptar fejn tenqeda aħjaru fil-ħin u li konna
arja aktar nadifa għal ulidna. Naħdmu għal soċjetà ġusta fejn kulħadd jista' jgħix u jimxi l-qudiem. Naħdmu għal xogħol f'għawdex għall-Awċin. Se nkunu gvern bibien miftuħin għalik f'soċjetà verament ħielsa. Bismilli għadda, Sur President, smajna min iqabbel min-naħa l-oħra iż-żmien tal-għażla u l-elezzjoni mal-battalji. Aħna maħniex interessati fiġlidiet u f'battalji maħutna Maltin. Maħniex interessati li niġġieldu u li nifirdu. Il-battalji ħanħalluhom għal ħadd ieħor. Aħna interessati biss li ngħaddu, interessati biss fil-futur li għadna. Moħna jinsab iffukat mhux fuq li nirbħu l-elezzjoni kif saret id-diska ta' ħadd ieħor għaliex għandkom tażlu lili biex nirbħu l-elezzjoni. Aħna ngħidu aħna ffukati fuq li nbidlu d-direzzjoni ta' pajjiżna permezz ta' gvern li jġib enerġija ġdida. Iridu li l-poplu jasal għall-għażla dwar il-futur u l-aspirazzjonijiet tiegħu b'serenità, tranquillità biex l-għada tal-elezzjoni jkun jum ieħor, jum normali, jum fejn jirbaħ min jirbaħ il-ħajja tkompli għaddejja. U jekk tingħataw il-fiduċi aħna, naraw li l-ħajja tkompli għaddejja u tinbidel id-direzzjoni kawtela, baqal biex iġġib iċ-ċertezza u l-istabilità. Il-ħaddiema, is-self-employed, l-istudenti, il-pensjonanti, il-middle class li kollha jafu li l-aħjar sminijiet tal-pajjiżna għadhom iridu jiġu, jafu li l-moviment huwa d-dar naturali tal-liberali Maltin u Awċin. Li dan il-moviment jippromovi l-mobilità soċjali u sejjejn li kull tifel u kull tifla jkun jistgħu jimxu l-qudiem fuq il-mertu tagħhom mingħajr qatt ma jkollhom bżonn l-ebda politiku. Min-naħa tagħna lesti li nofru l-enerġija tagħna biex nimxu l-qudiem bħala pajjiż flimkien. Biex nimxu l-qudiem biex il-bidla naraw li tiġi. U din il-bidla issa tiġi biss jekk jinbidel dan il-gvern arroganti. Hekk hemm bżonn biex nibnu middle class ġdida u aħna lesti, Sur President. U dan huwa l-appell finali tiegħi. Bismilli ġej ħajkun żmien imqanqal, jien nappella biex ma jkunx hemm firdiet fost il-familji. Aħna ħansommu prudenza kollha possibbli biex iwasslu l-idejat tagħna. Imma l-idejat tagħna huma l-idejat ta' fejn iridu waslu l-pajjiż, mhumiex idejat ta' pika jew ta' firda. U hemmhekk ngħid li l-poplu Malti Awċin huwa għaqli. Irid jagħżel bejn il-politika tal-bieraħ, tal-biża' tat-teddid, tal-litri anonimi li nbagħtu lill-eluf ta' familji Maltin u Awċin illum stess u minflok irid iħares li nimxu l-qudiem. Li nimxu l-qudiem li minkejja li dak kollu illi aħna nafu li minnaħa l-oħra sfortunatament dan il-messaġġ ma jgħodx għal widnejhom għax iridu jiftiraw il-firda. Aħna nappellaw Laburisti u Nazzjonalisti ejjew ningħadu tħallux il-min jifridna. Aħna lesti li bdiem maqut b'senza servizz ħanoffru ċertezza, ħanoffru l-istabilità u ħanoffru l-aqda f'pajjiżna.